Il-qattil ta' Eleanor Manjon Walker kellu bżonn l-għajnuna biex ħada fil-maħżen fejn instabet bla ħajja il-ħadd bil-lejl. Dan kien stabilit meta komplet tintensifika l-investigazzjoni tal-pulizija brabta ma' dan il-qtil li ħasat lil ħafna u imkejjen li għandu One News ikkonfermaw li t-talba għall-għajnuna setat kixfitlu jdejh aktar mill-li xtaq. Issa jidher li l-investigaturi huma konvinti li l-mara ma nqatlitx fuq il-post, ġifieri f'dan il-maħżen li qegħdin taraw hawnhekk warajja. Iżda jidher li l-mara inġibetaw wara li qalat daqqit frasa u kienet diġà mingħajr ħajja. Is-suspettat ewlieni f'dan kollu huwa żewġa Andrew Manjon li kienet qed tissepara minn miegħu. U għamel sigħat infittex u nstab mill-pulizija 3 wara nofsinhar. Persuni qrib il-vittma li tkellmu ma' One News fuq kundizzjoni ta' anonimità qalu li l-vittma kellha ċertu sens ta' biża' mill-allegat qattil. Biża' li ġieli kienet riflessa wkoll fuq persuni qrib tagħha. Saħansitra kollegi tax-xogħol li fl-aħħar sigħat ma wafqux jitkellmu dwar dan il-każ li xxokkjahom daqskemm ixxokkja lill-membri tal-familja tagħha. Eleanor Manjon Walker kienet ukoll om ta' tifla ta' 9 snin li tul il-jum tal-bieraħ kellha tingħata l-aktar aħbar kera immaġinabbli, dik illi tilfet lill-omma. Preżenti sabiex jiffaċilitaw kemm jista' jkun dan il-proċess għat-tifla kien hemm is-social workers tal-appoġġ. Intant matul il-jum seta' jkun apprezzat kif il-vittma kienet ukoll artista li tħobb tesprimi lilha nfisha fil-pittura. Kien is-sieħeb tagħha Ricky Paċ li ma' Times of Malta tkellem ukoll dwar dan it-talent tal-omm li sfat maqtula u ddeskriva l-arti bħala wieħed mill-bosta talenti li kellha din l-omm. Ricky li ltaqa' ma' Eleanor fuq il-post tax-xogħol irrakkonta kif għaddew il-lejl ta' bejn il-ġimgħa u s-sibt flimkien, iżda l xi ħinijiet inqata' għal kollox il-kuntatt minn magħha biex iktar tard ħal aħbar kera li tfajla instabet mejta. Kull min għandu xi tarif dwar dan il-każ huwa mitlub jagħmel kuntatt mal-pulizija fuq in-numri 119 jew inkella 2122 4001. Inkella jista' jmur fl-assa tal-Pulizija ta' Ħal Qormi.